Brillanti Musicals Kull narta ħamis fit minja u nofs Dejjem fuq għan Flaħar snin rajna evoluzzjoni f'dak li ta' me sport malta Dan kien il-messagġa u l il gryma, li jadda l-Ministru għal-Edukazzjoni l-Sport iż-żanza ħir-riċerka u l-innovazzjoni kliftin grima u għat li kienet jindirizza l-konferenza mtella minn Sport Malta blisem ta' Celebrating Sport in Malta 2024 fl-okkazjoni tal-10 anniversarju mit-twaqif taħħa. Bene kif din is-sena sport Malta timmarka l xar sena tagħha minn meta żviluppat minn dak li kien il-Kunsil Malti għall-Isport. Fil-fatt il-Ministru elenka numru, min l l -numru ta' suċċessi minn proġett infrastrutturali li raw numru sabiħ ta' faċilitajiet sportivi tal la kwalità għal-disciplini sportivi differenti sal-Istrateġija Nazzjonali għall-Isport u referaw kolla li sena li għaddit ġabu maħħom il-lob tal-pajiz fejn żar Fejni bħala punt importanti minn fejn is settur sportiv ta' pajizna komplaj jikber u jissaxax. Madan l-istazzjon, il-Ministru Grima sosna kif il-lum il-ġurnata dill-entita jisinonima ma' settur sportiv ta' pajizna. il il-ġurnata sport Malta jisinonima ma' l-attivita fizika u sportiva ġo jizna, u jgħat jista jara rizultat li ksibna fl-axħar snin bil-rizultat li ksibna nka fuq l internazjonali fl-axħar xur u importanti li narfu l-importanza tal-sport fil-agenda nazjonali ta' pa jizna koplu naħdmu sabiex dan ikun iktar ċessibli għatfall tfal għana, għazzazah ta' għana u l-popolazzjoni inġenerali. Il-Ministru Grima tem jawguraw kol l-aktar suċessi l-atleti Maltin u għawċin fil-disciplin rispettivi taħħom. Fid-diskors tiegħu -ja l-Kap Eżekutiv ta' Sport Malta Marku Tajjar fakkar kif laħar 10 snin u kien imdawwar b'timijiet ta' professjonisti li lkoll kontribwew għal dak kollu li kisbet l-entità f'dan iż-żmien. Ku tajjar l-akbar suċċessi li kien hemm. maħsaru ma faċilitajiet fl-era kollha tal-isport kemm ilha Malta tinvesti fl-isport ta' faċilitajiet sportivi. fl 10 snin ksirna rekord u għatfadal. fadal il-parteċipazzjoni il-jurobarometer the jurina l the attività fizika f'dal pajiz diedet sena wara sena. il kampanji il kampanji li differenti li għamilna. u l-konferenza wara kollox. Għawnekku tajjar il-nota kif il-konferenzi u mawkoll parti importanti mill qasam sportif. Għax iġibu talent barrani kompeti pajżna fil faċilitajiet li jumoni bijom, Rigward il-ġejjini talentita, ku tajjar sosna kif dan se jkompli kun wieħed ambizjuż. Fejn fost loħrajn, bħabar kif fil-jiem li ġejjin se tiġi inaugurata faċilità sportiv oħra fil-Marsa, apparti faċilitajiet oħrajn li xolfu u minsab miex iġmielu. Matul il-konferenza ta' ġurnata tkellmu u kol numru ta' kellima inkluż barranin fu suġġetti differenti bħas saħħa u l-isport. Il-konferenza se tissokta s-sebtu